Fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jinsab f'kejos totali, id-dmir tiegħi huwa li nibqa' naħdem favur l-interess ta' dan il-pajjiż u tal-Maltin u l-Awċin kollha. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela meta kien qed wieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti barra l-Parlament it-tlieta filgħaxija f'ġurnata li rat li l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech iċedi it-tmun ta' tmexxija tal-Oppożizzjoni fi sfond anke ta' ġlied intern li ilu jiddomina fid-dar ċentrali f'Tal-Pjetà. Il-problema ta' kif il-Partit Nazzjonalista se jirriżolvi l-kejos li hemm fih danu sta l-Partit Nazzjonalista li jirriżolvija, xogħli huwa li nibqa' affokat kif aħna mmexxu lil pajjiż f'direzzjoni waħda li hija ċara fil-miri ambizzjużi li qed jipprefiġġi l-Malta Vision 2050, però osservazzjoni li nagħmel illum huwa jekk inħarsu lura lejn dawn l-aħħar 12-il sena, wieħed ikollu jsaqsi lilu nnifsu kemm il-darba x'kien jiġri kieku il-Partit Nazzjonalista kien qed imexxi lil dan il-pajjiż, għaliex li jkollok partit politiku fl-oppożizzjoni f'kejos huwa ħażin. Li jkun ilu f'kejos għal medda ta' snin twila huwa ħażin imma ħseb wara kieku kellu jmexxi il-pajjiż kien ikollna l-istess sitwazzjoni ta' instabilità politika li dal-pajjiż kellu qabel l-2013 li nafu kemm nafret investiment kemm ħolqot sitwazzjoni ta' qatt ġewwa dan il-pajjiż u l-Partit Nazzjonalista jidher l-elezzjonijiet tiegħu minn dakinhar baqa' ma tallimhomx. Quddiem dan kollu l-Prim Ministru ġie anke mistoqsi dwar il-possibilità ta' elezzjoni ġenerali fejn il-ġdid tenna li kull deċiżjoni li se tittieħed se tkun dejjem favur l-interess nazzjonali. Il-Prim Ministru kien ċar u qal li l-unika mira tiegħu u tal-Gvern huwa li jżomm stabbiltà f'dan il-pajjiż. Għalija l-importanti huwa li nibqgħu nżommu lil dan il-pajjiż fl-istabbiltà politika, fis-serenità politika, illi hemm għaliex hija dik l-istabbilità li tibqa' tinkoraġġixxi l-investiment li tkompli ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies